Meta kienet jindirizza mass meeting tal-Partit Nazzjonalista fuq il-fosos tal-Florjana, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi qal li l-Gvern tiegħu se jagħmel dak kollu possibbli biex isalva l Malta. Fi kliemu iżda biex ikun jista' jagħmel dan jeħtieġ li l-unions jagħmlu l-almu tagħhom. Biex naslu hemm bżonn ukoll li l-unions u l-ħaddiema jagħmlu il-parti tagħhom. Appella lil ħaddiema biex jaċċettaw l-iskemi ta' irtirar kmieni li se jinħarġu fil-jiem li ġejjin. Minn hawn u ftit ġranet oħra ser joħorġu l-iskemi għal ħaddiema. Nittama li dawn jittieħdu mill-ħaddiema. Hekk biss inkunu nistgħu nagħmlu pass importanti il qudiem ħalli nibnu futur għal din il-kumpanija. Fil-waqt li naqas milli jirreferi r-rapport tal-Aġenzija Moody's, Lorenz Gonzi reġa' tkellem dwar kif fi kliemu il-Gvern immexxi minnu irnexxielu jkompli jattira l-investiment biex pajjiżna jirreġistra fost l-ogħla tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea. Żammejna r-ritmu fil-programm tagħna li npoġġu il-finanzi tagħna fis-sod. Tant li s-sena li għaddiet Malta kienet wieħed minn 3 pajjiżi biss fl-Unjoni Ewropea li rnexxielu jnaqqas id-deficit. Minkelli baqa' ma wettaqx il-weda li jnaqqas l-income tax, il-Kap Nazzjonalista reġgħu jgħid li l-Gvern tiegħu se jagħmel ħiltu biex inaqqas it-taxxi. Fid-diskors tiegħu Lorenz Gonzi naqas milli jitkellem kemm dwar id-deċiżjoni li numru ta' studenti se jiċċaħdu milli jsegwu l-kors tal-liema fl-Università ta' Malta, kif ukoll dwar l-istudju li sab li l-Power Station tal-Marsa hija s-sors tal-problema ta' trap iswed. Iġġudikawni mhux fuq dak li ngħid, iżda fuq dak li nagħmel, saħa il-Kap Nazzjonalista. Flimkien kollox possibbli, għaliex iva, flimkien nerġgħu nirbħu, flimkien nerġgħu nirbħu. Grazzi, il-lejli tajjeb u gawdu din il-festa, festa nazzjonali, intom mal-familji. Spikkat fil-mass meeting li għalih attendiet folla f'ira l-assenza tad-deputati Jesma Muriet u Jeffrey Pulicino Orlando.